Fid-diskors annwali organizzat mill-Istitut tas-Servizzi Finanzjari l-IFS, l-Aġent Gvernatur tal-Bank Ċentrali Alexander De Marco tkellem dwar it-tnaqqis qawwi li ġie reġistrat fl-inflazzjoni din is-sena. U fil-fatt innota kif sena ilu ir-rati tal-imax madwar id-dinja kienu fl-ogħla livell għax il-Banek Ċentrali kienu verament inkwetati fuq l-inflazzjoni qawwija li kienet għadha tippersisti. Issa dan kollu nbidel. Minkejja tensjonijiet globali, il-prezz internazzjonali taż-żejt u l-gass naqsu u dan hemm bil-kbir biex naqsed iż-żieda fil-prezzijiet l-oħrajn. Bil-Banek Ċentrali issa qed inaqsu r-rati tal-imax u allura se jonqsu l-piżijiet fuq il-familji li għandhom self u biex aktar negozji jinvestu. De Marco sostna li l-ekonomija Maltija gawdiet minn dak il-proċess, tant li r-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna kważi naqset bin-nofs fuq medda ta' sena. Dan it-tnaqqis kien ferm aktar minn dak imbassar mill-esperti tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Fl-istess ħin, l-Aġent Gvernatur sostna li mentri l-madwar l-Ewropa tkabbir ekonomiku qudemajna, dak f'Malta għadu qed jissorprendi lill-esperti. Raġuni ewlenija wara dan it-tkabbir u l-pożizzjoni fiskali tal-Gvern li jiferm aktar ġeneruża minn dik fil-bija tal-Ewropa fejn iddaħlu miżuri ta' austerità. U sostna li l-politika favur prezzijiet tal-enerġija stabbli kompli tittejjeb id-dħul disponibbli tal-familji Maltin u qed tnaqqas l-inflazzjoni. Dan fil-waqt li nnota li hawn Malta r-rati tal-imax ma tantx żdiedu u bekk il-familji u n-negozji ma batewx bħal bija tal-Ewropa. De Marco bassar li l-pagi f'pajjiżna se jogħlew aktar fil-waqt li dħul tal-familji se jitjib minħabba tnaqqis f'income tax u żidiet fil-benefiċċji soċjali. Minħabba fekk ħabbar li l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali se jirrevedu l-fuq id-bassir tagħhom għall-ekonomija Maltija waqt li wissal li s-sitwazzjoni internazzjonali xejn ma tagħti ċertezza anke għax mistenni li jkun hemm tensjonijiet fil-kummerċ bejn il-pajjiżi bid-dħul ta' tariffi. Madankollu pajjiżna mistenni jkompli jikber b'rata tajba.